għadna kif smajna l-Magnificat u naħseb uħut minna bdew jgħiduh ma Djatnu, ma Fabio, u xek, għax kollu nafuh bl-amment kważi. Pero tant forsi nafuh il-Magnificat u tant forsi nejduh illi mux dejjem nifmu u anki jekk nifmu nħossu imbiet ħafna minna. Fil-Magnificat, il-kelma Magnificat hija kelma bil-Latin, l-ewwel kelma li hemm f'dan l-innu fil-Vanġelu ta' San Luqa. Fil-Magnificat Marija tkabbar lil-mulej, tkabbar lil-mulej. Issa jistax jikber il-mulej, le ma jistax jikber il-mulej. Ma l-kelma Magnificat tfisser inkabrek mulej. Marija qiegħda taraf kull ma jmur kemm hu kbir il-mulej. U b'qalba mimlija bil-ferħ u bir-ratti l-ħajr, b'qalba mimlija blena tisplodi f'dejn l-anja ta' ferħ, f'dejn l-anja ta' tifħir. U bir-raġun forsi nħossu għal-bot minna din it-talba. Għaliex, għax jekk il-qalb tagħna ma tkunx mimlija bil-ferħ, ma tkunx mimlija blena, allura ma nistgħux aħna ikollna l-esperjenza ta' Marija li l-qalb tagħna tisplodi bil-ferħ. U allura l-mistoqsija tiegħi dalodu għalija u għalina kollha kemm aħna idejn. Li kieku Marja kellha tmur għand Eliżabetta, pereżempju, wara li qabdu lil Ġesu biex ibati l-passjoni imut, jiġi maqtul fuq is-salib. Li kieku Marja kellha tmur għand Eliżabetta meta tilfet lil Ġesu dawk it-tliet ijiem u Ġużeppi mibxu lejn waħda kbira, waħda sew. Li kieku Marija kellha tmur għand Eliżabetta u tfittex post fejn twellet lil Ġesu. Imma tgħid kienet tkanta il-Magnificat bl-istess mod kif għannietu wara illi marret għand Eliżabetta mobbija bit-tarbija, tqila bit-tarbija ta' Ġesu. Tgħid kienet tkanta l-istess sinnu. Jiena naħseb li din il-mistoqsija rridu nagħmluha għaliex? Għax inħoss li tolqotna lilna l-kol. Għalfejn il-qalb ta' Marija tisplodi bil-ferħ? Għax il-ħajja tagħha kienet easy? Għalfejn Marija tkanta l-Magnificat? Għax ma kellix problemi serji kbar fil-ħajja tagħha? Kieku jien ukoll inkantah il-Magnificat, kieku m'għandix diffikultajiet, kieku m'għandix mart id-dar, kieku jien ukoll inkantah il-Magnificat, kieku għandha ħafna flus, kieku jien ukoll inkantah il-Magnificat, kieku kollox jiġi nisew fil-ħajja, kieku għandha ħafna proprjetà, kieku jien ukoll inkantah il-Magnificat. Forsi jekk nirraġunaw aħna fil-qalb tagħna. Kieku jkollna noħorġu fil-pjazza issa, ma narawx ħlif djar madwarna, mhux hekk? Naraw il-bibien, naraw l-armar, it-tiżjien, il-knisja, faċċata qudiemna, ma naraw xejn iktar. Imma kieku jkollna nitgħu fuq il-bejt tal-knisja, jew mmorru għajn melel, jew mmorru f'xi punta oħra taż-żebbowġ. Minn fejn tista' tara xenarju panorama sabiħ, kieku l-viżjoni tagħna dak li naraw ikun differenti ħafna minn dak li naraw jekk noħorġu l-barra mill-knisja issa fuq it-suntier jew fil-pjazza. Allura nistaqsi jien, fejn kienet Marija? F'liema punta kienet Marija? Biex fis-salib ta' Ġesu, biex fil-mewt ta' Ġesu, biex fit-telfa ta' Ġesu fit-tempju, biex meta ma tistax issib post fejn twellet lil Ġesu, f'liema punta kienet, f'liema post kienet Marija biex xorta waħda tfaħħar lill-Alla. Għax jiena ċert li l-Magnificat kienet tkantah xorta waħda taħt is-salib, kienet tkantah xorta waħda jew tfittex lil Ġesu 3 ijiem meta kien mitluf fit-tempju, kienet tkantah xorta waħda jew miexja ma' Ġuseppi ifittxu post fejn twellet lil Ġesu. Ma jfissirx li l-ħajja tagħha kienet easy, ma jfissirx li d-diffikultajiet tagħha ma ħassithomx, ma jfissirx li l-inkwiet u l-emozzjonijiet tagħha ma protestawx, ma jfissirx dan kollu. Imma minkejja tbatija,
minkejja l-għawġ, minkejja l-problemi anki tal-familja żagħżugħa ta' Nazaret, minkejja d-diffikultà daqshekk kera, daqshekk ibsa, daqshekk wera li ftit jgħaddu minna li tara lil ibnek mhux biss imut imma maqtul minn dawk illi jien, minn dawk illi ħa paċenzja bihom, minn dawk li ħenna lihom, minn dawk li ħab, minn dawk li jagħmel il-mirakli magħhom. Tara lil ibnek maqtul b'dan il-mod. U xorta waħda minkejja d-batija kollha li batiet tkanta l-Magnificat għaliex. Għax Marija tallimna illi il-ferħ u lena Kristjan huwa iktar profond, iktar l-isfel minn dan l-inkwiet kollu. Imma nerġa' nistaqsi, f'liema post kienet Marija biex tara din il-pożittività, biex tara s-sabiħ anki f'dan l-inkwiet, anki fil-problemi. F'liema post kienet, fejn kienet Marija? X'ġala tara fis-salib ta' bina Ġesu tama? X'ġala tara lil Marija? Meta kienet qed tfittex lil Ġesu fit-tempju, x'ġala tħoss li dik kienet ukoll l-esperjenza pożittiva. Dik ukoll kienet rida ta' Alla, dik ukoll kienet parti mill-missjoni tagħha. X'ġala dan kollu? Hemm kelma fil-Magnificat li lilna trid iddawwalna dal-għodu, trid iddawwalna. U trid iddawwal mhux biss il-moħħ tagħna, ma trid iddawwal il-ħajja tagħna. Għax forsi jekk aħna ma ninżlux, ma mmarrux fil-post fejn kienet Marija, jista' jiġrilna li l-ħajja tagħna fil-parti l-kbira tagħha inħossuha bħala disgrazzja. Il-ħajja tagħna fil-parti l-kbira tagħha inħossuha bħala diżastru. Jista' jkun li aħna jekk ma nsibux dan il-post, jekk ma mmorrux f'dan il-post fejn kienet Marija, minn fejn rat il-pożittiv anki fil-mewt ta' bina Ġesu, jista' jkun li aħna niddispraw, naqtaw qalbna mill-ħajja bħalma sikwit qiegħed jiġri madwarna. Nibdew naraw il-ħajja bil-maqlub ta' kif jara Alla. Fejn kienet Marija? Biex fid-diffikultajiet, fil-problemi, fil-mart, fid-diffikultajiet ta' relazzjoni, fil-kontrarju li naraw madwarna, fejn kienet Marija? Biex minkejja d-batija tagħha tara l-pożittiv. Il-Magnificat jgħidilna fejn kienet. Huwa post li mhux faċli naslu għalih. Hija sitwazzjoni, attitudni li mhux faċli nilħu fil-ħajja tagħna. Ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Jekk aħna ma ninżlux l-isfel, jekk aħna ma mmorrux fil-post tal-umiltà, jekk aħna ma mmorrux fil-post ta' ċkunija, jekk aħna ma mmorrux fil-post fl-aħħar mill-aħħar tal-verità tagħna bħala bnedmejn, allura se nibqgħu kull ma jiġri madwarna nixtiequ rridu nikkontrollaw aħna. Se nibqgħu kull ma jiġri madwarna li ma jaqbilx mal-pjanijiet tagħna nirribellaw ħafna lih. Se nibqgħu kull ma jiġri madwarna li ma jaqbilx mal-ħsibijiet tagħna, max-xewqat tagħna inħossuh bħala ħajt, bħala sies għoli li ma nistgħux nitelgħu u naqtgħu qalbna. Il-post li fih kienet Marija u li minnu setet tara s-sabiħ u l-pożittiv. Il-post li fih kienet Marija u li minnu setet tittama, seta jkollha fiduċja, setet tafda, setet isserraħ l-inkwiet ta' moħħa, l-inkwiet il-pejs ta' qalba kienet l-umiltà, il-kapaċità tagħha li tara fix-xejn tagħha. Il-kapaċità ta' Marija li taraf iċ-ċokon tagħha, li taraf li kull ma hi mill-ewwel mill-ogħla xara ta' rasa sal-punta ta' subajja, kull ma hi hija don, hija rigal moti minn Alla, lilha nfisha għall-oħrajn. Lilha nfisha għall-oħrajn. Jekk aħna ma ninżlux hawn nisfel, jekk aħna ma nsibux dan il-post fil-ħajja tagħna, jekk aħna nibqgħu kif stess tgħid fil-Magnificat, nibqgħu imkabbra f'qalbna fil-ħsieb ta' moħħna, wara l-qawwa ta' driegħu tgħidilna Marja infisha
f'dan l-innu, wara l-qawwa ta' driju. U nis ċekkel lil dawk li huma imkabbra f'qalbhom. Kemm hawn minna l-ewwel wieħed jien, forsi l-ewwel wieħed jien, imkabbar f'qalbi fil-ħsieb ta' moħħi. it-traduzzjoni iktar litterali ta' dik is-sentenzi għadejn li jien fil-ħsieb ta' moħħi inħossni xi ħadd. Fil-ħsieb ta' moħħi inħoss li jien iktar importanti mill-oħrajn. Fil-ħsieb ta' moħħi inħoss li jien speċjali, li jien partikolari. Bil-qawwa ta' drija u lil dawn iċekkinhom tgħidilna Marija. U din l-esperjenza li aħna stess ngħaddu minnha fil-ħajja tagħna u narawha wkoll madwarna. Imma x'inhu jiġrilna? Aħna qiegħed jiġrilna illi qegħdin naħsbu mod żbaljat li lena l-paċi, l-ferħ u meta nħossuna xi ħadd. U meta fil-qalb tagħna nħossuna kbar. Interessanti għax il-Vanġelu il-Magnificat jgħidilna fil-ħsieb ta' moħħhom. Aħna nħossuna kbar jekk kien inħossni xi ħadd għax il-lisqof ta' għawdex inħossni xi ħadd, inħossni kbir importanti. Hija problema tiegħi, hija illużjoni tiegħi, il-fantasija ta' moħħi. Il-fantasija ta' moħħi, tifel jew tifla li ma jafux min jien, jikkalkulawni bħal ħaddieħor jagħmlu sew. Hija fil-fantasija ta' moħħna li aħna nħossuna xi ħadd. Illużjoni nuqqas ta' realtà. U dejn titfana f'pożizzjoni il-bot mill-pożizzjoni tal-umiltà. Għax hija l-umiltà li tgħinna niggustaw il-ħajja minkejja dbatijiet, minkejja l-inkwiet li ngħaddu minnu, hija l-umiltà. Hija il-verità illi aħna ma nistgħu nippretendu xejn. Din il-verità li ġelna li tgħinna ingawdu kull ma jiġi fuqna. U tgħinna imbagħtu imma b'fiduċja anki l-inkwiet, il-problemi, id-dbatijiet tal-ħajja. Il-Magnificat huwa lezzjoni tal-ħajja. Wa talima tal-ħajja. U tkompli Marija, mhux biss li dawk li huma mkabbra minn għalihom kbar fil-ħsieb ta' moħħhom, imma x'jagħmel Alla. Lil dawk li huma bil-ġuħ jimlijhom u lil dawk li huma onja ibattalhom. X'inhi tgħidilna Marija? Il-fantasija ta' moħħna li jekk jien għandi ħafna u iktar ma jkolli u l-kilba biex ikolli u t-tensjonijiet fil-ħajja u l-inkwiet fil-ħajja u l-problemi fil-ħajja biex ikolli problemi mhux biss ngħix jien, għax fejna fien għax il-bonds ma marrux sewwa jew inkella dak li għandi investit ma mar sewwa mhux dik biss, imma problemi mal-oħrajn, problemi ta' relazzjoni. U l-iktar ma' mejn, problemi ma' dawk li huma l-iktar qrib tiegħi, problemi ta' dem fil-familja. Ejdu li intom jekk aħna nibbażaw l-imħabba tagħna, il-ferħ tagħna, il-ferħ ta' qalbna, jekk aħna nibbażaw il-paċi interjuri tagħna fuq kemm għandna, x'jista' jiġrilna. Bħalissa hawnhekk għaddejjin qegħdin nisemgħu dan il-ġuri. Din hija waħda mill-ftit provi fil-ħajja tagħna bħala poplu, imma anki fil-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Illi l-flus mhumiex kollox, li inti takwista mhux kollox, li inti tkun kbir mhux kollox. Il-ħajja stess tallimni maħna xorta waħda nibqgħu brasna deħlin fil-ħajt kontinwament. L-ewwel wieħed jien tafux, l-ewwel wieħed jien. Għax aħna l-koll hekk magħmulejn, il-koll kemm aħna hekk magħmulejn. Nizzel l-setana minn fuq it-tron tagħhom. Tgħid Marija wolla li xkejknejn, Marija taqbad it-tlet karatteristiċi, it-tlet attitudnijiet ta' kull soċjetà, imma li huma preżenti wkoll fis-soċjetà tagħna. Aħna x'nimmaġinaw? Aħna nimmaġinaw li min għandu isem, minnu popolari, min iħossu xi ħaġa, minnu kbir, dak ħajkun kuntent. Mhux hekk? U Marija tgħidilna bil-qawwa ta' drijow, niżżel lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Aħna x'naħsbu? Li min għandu ħafna, min għandu l-flus, u iktar ma jkollok djar, proprjetà, iktar ħadd tkun kuntent. U Marija tgħid
lil dawk li huma bil-ġuħ ta' xieklu u lil-lonja batom il-barra b'xejn. Dan li qed tgħidu. Xi fisser batom il-barra b'xejn? Illi nagħna jkollok kemm ikollok, se tibqa' vojt f'qalbek. Anzi ħafna drabi iktar ma nfittxu li jkollna jfisser li l-vojt li hemm ġo qalbna huwa kbejr immens dabien li ma jimliħ qatt ħadd xejn. U l-oħra, li tgħidilna Marija, il-poter, dawk li huma setanejn aħna għalina dawk huma hawnx hekk, li tkun isqof, li tkun fejn fien kappillan, li tkun monsinjor, li tkun setanejn, ħalli nibqa' fuqna. Ma mhux fuq is-setanejn ta' barra, xi ħaġa kbira, xejn. Marija tgħidilna lis-setanejn x'għamlilhom Ġesu, x'għamlilhom Alla l-missier lis-setanejn. Urihom illi s-seta l-poter jekk ma jkunx għas-servizz, jekk ma jkunx għal-qadi, jekk ma jkunx biex jien ninata, biex aħna ninataw, ma jiswa xejn. Imma din hija pożizzjoni diffiċli biex immorru fl-umiltà ta' Marija, mhux l nagħmluha weħedna, mhux l-kemm. Huwa l-Ispirtu talla, għalhekk Marija tibda l-manifikat. L-Ispirtu tiegħi jifraħ, l-Ispirtu tagħha li kien diġà maqut ma l-Ispirtu Santu, ma l-Ispirtu talla. Kienet għadha kemm qalt lill-Alla ikun minni skont kelmtek fir-risposta li tat lill-Anġlu. Xi fisser dan? Dan ifisser li l-umiltà, dan ifisser li l-kapaċità li naraw is-sabiħ anke fid-tbatija u fl-inkwiet, anke fil-mument tal-mewt hemm is-sabiħ. Dan ma jiġix minni, mill-kapaċitajiet psikoloġiċi tiegħi, ma jiġix minn dawk. Ma jiġix minn kemm ħdimt fuq in-nifsi, ma jiġix minn kemm jien bniedem matur, le, ma jiġix minn hekk. Imma jiġi minn kemm jien disponibbli li nħalli lill-Alla jaħdem fija. Imma jiġi minn kemm jien nisma' il-kelma tal-Alla u nħalli l-kelma li tiffurmani tedukani. Dan jiġi minn kemm jien niċċelebra l-Ewkaristija l-Qudiesa kif qegħdin nagħmlu dalgħodu u nħalli l-Qudiesa tiffurmani, inħalli l-Qudiesa tagħti d-daqqiet tal-iskalpell fuq qalbi u tgħidli ingħata bħal Ġesu, ħobb bħal Ġesu, aħfer bħal Ġesu, ngħix l-Ewkaristija. Nidħol hawnhekk fil-Qudiesa jien fil-Knisja mhux biex nieħu sehem għal xi ħaġa b'mod passiv, biex inħares bil-bot le, imma biex ninduna li dak id-demm li qiegħed jingħata lija, dak id-demm li qed iċarċar li jrid jaħsilni, jrid inadda fil-qalb tiegħi, jrid jitħallat ma' demmi biex jippurifikawli, biex li jġejbni bl-istess spirtu ta' Ġesu. Dak il-ġisem li jinniekol, li jinnikkonsma fit-qarbejn, mhux sempliċement irċivejt xi ħaġa, ħadd xi ħaġa u daqshekk le, imma dak jitħallat ma' ġismi, dik in-naqra ta' ħostja ejxinej kbira kemm kbira jew żgħira kemm żgħira, issir parti mill-ġilda, mill-għadam, mill-fibra li tagħmilni, mill-vini, minn demmi li jagħmilni. U dan ifisser li Ġesu irid isir bil-mod il-mod jien u jien insiru. Din hi l-fidi. Il-fidi mhix nattendi għal ċelebrazzjonijiet, nattendi għal okkażjonijiet, nattendi għal fejn fien okkażjonijiet partikolari bħal huma l-festa. Imma wis iktar profonda, hi xi ħaġa li tmiss il-ħajja tagħna. Nikkonkludi, ejjew nitolbu lil Marija. Li telet is-sema. Mhux meta mietet telet is-sema Marija, imma Marija diġà kienet is-sema, diġà kienet fil-post ta' dawk li jkunu fis-sema l-umiltà meta kienet fuq l-art. Marija kienet diġà tara minn fuq dak li jiġrila, aħna narawh minn taħt, aħna narawh minn ġol pjazza. Marija kienet taraħ minn fuq il-Knisja. Marija kienet tara il-panorama sħiħa, kienet tara wkoll kif jara Alla. Meta tgħid għaxura ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħi tuża kelma Griega apposta Marija. Ma tgħidx ra sempliċement, imma hu ra minn fuq. U Marija trid tgħidilna li aħna wkoll msejħin biex naraw minn fuq. Naraw il-ħajja tagħna mhux biss moħħla bl-intelligenza tagħna, bl-istudji tagħna, bir-raġuni tagħna, bil-loġika tagħna, le, mhux biżejjed. Inkunu naraw ftejt. Allura Marija diġà kienet fis-sema meta kienet tgħix fuq l-art. U aħna nistgħu nitelgħu fis-sema magħha diġà minn issa. Jekk aħna nħarsu lejn ħajjitna mill-għoli, minn fuq il-Knisja taż-Żebbuġ, illi forsi hija wieħed mill-ogħla postijiet li hawn ġawdex. Minn hemmhekk iridu naraw aħna l-ħajja tagħna.
Minn hemmhekk iridu naraw is-sitwazzjonijiet anki diffiċli, il-problemi, id-diffikultajiet ta' ħajjitna. Biex ma nħallowx li l-festa tiġi tqajjem ħafna trapp, tqajjem ħafna xogħol, ħafna ħidma, tqajjem ħafna impenn, imbagħad tgħaddi jinżel kollox hekk dik id-daħla li nkunu qajjimna tinżel u qisu ma ġara xejn nistennew sena oħra. Marja tatina li mill-lowm minn issa nibdew ngħixu diġà bħalli kieku qegħdin fis-sema billi nħarsu mill-għoli mhux biss mill-baxx lejn is-sitwazzjonijiet tal-ħajja tagħna. Imma nistgħu nħarsu mill-għoli daqskemm aħna nħossuna żgħar. Nistgħu nħarsu b'mod sħiħ daqskemm aħna nħossuna maħniex kapaċi, daqskemm aħna nħossuna oġġett, sempliċement oġġett tal-imħabba ta' Alla kontinwa u inkondizzjonata. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.